Charades u tabu huma fost il-logħob tradizzjonali li issa permezz ta' inizjattiva li bdiet minn Università fil-Polonja se jibdew ikunu aċċessibbli għat-tfal u l-adulti naqsim id-dawl. Il-Malta Trust Foundation organizzat attività li għalija attendew tfal u adulti naqsim id-dawl u kellhom l-opportunità jilagħbu dan il-logħob flimkien. Tkellimna ma' Vanessa Vella, om ta' żewġ tibniet naqsim id-dawl. Di għalina hija l-ewwel opportunità f'Malta li t-tfal għandhom ċans jilagħbu logħob li huwa aċċessibbli għalihom, ġifieri ma mumkien li mmorruna jdu hawnhekk ideali għat-tfal tagħna, fis-sens noħduhom ħafna postijiet differenti, imma dija proprja għalihom, ġifieri u l-ewwel darba ġifieri ħafna grati lejn il-Malta Trust li ħadu din l-inizjattiva. Dan il-logħob għan-nies naqsim id-dawl qed isir permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Malta Trust Foundation, il-Federazzjoni Maltija għan-naqsim id-dawl, l-Università ta' Malta u l-Università ta' Lublin fil-Polonja. Anne-Marie Kallus mid-Dipartiment tal-Istudji dwar id-Diżabilità tkellmet dwar l-importanza ta' din l-inizjattiva. Games li jistgħu jilagħbu persuni li huma naqsim id-dawl ma dawk li m'għandhomx diżabilità li taffettwa l-għajnejn. Kemm tfal u anke kbar. U l-idea hija li toħloq interazzjoni daqsxejn divertiment ukoll għax ħafna drabi fid-diżabilità nitkellmu dwar ħafna l-affarijiet importanti tal-ħajja u ninsew li anke il-divertiment huwa importanti. Kif spjegat il-Professur Kallus dan il-logħob beda fuq inizjattiva ta' Università Pollakka u issa qed issir ħidma biex jinfirax f'pajjiżi oħra fosthom Malta. We noticed basically that was also for them the chance to be more open, okay? So they engaged in this game and they asked for more. Il-Chairperson tal-Malta Trust Foundation, Mary Louise Colero Preka, qalet li s-suċċess ta' dan il-logħob għal naqsim id-dawl jorbot fuq it-tagħlim tal-Braille. Bħalissa qegħdin allura jittestjaw dan il-logħob li huwa parti minn proġett internazzjonali li beda f'Università Pollakka. Imma l-importanza ta' dan il-logħob li qed joħroġ minnu wkoll il-bżonn li tfal naqsim id-dawl ikun jafu l-Braille. Il-President Emeritu komplittajt li l-Malta Trust Foundation għalhekk temmen ħafna li l-Braille u bżonn anke biex il-qudiem dawn it-tfal ikunu jistgħu jispellu korrettament.